mux imbelli għajdu. Lejlet budget jihur ta' gvern laburista l-ex Prim-ministru Lorenz Gonzi t-defendi il-rekord ta' gvern nazjonalista immeċi minnu. Il-gvern ta' Gonzi kien ħad deċizjonijiet li jżid il-kontijiet tal-enerġija u l-pizijiet fuq il-ħaddima. Mem kontrast ma' lum fejn Malta għanda l-uniku kontijiet stabli fl-Europa. Iżda Gonzi jemmen li u kien suċess u gvernijiet laburisti falliment. Daw l snin li għaddew eh, jirrappreżentaw deċizjonijiet il-li effettivament l saqra li l-pajis u muġġit. F-moment, meta l aġenzija ta' Kreditu għetjatu l-aqwa ratings l-pajizna, l qat jinsab fl-aktar livelli baxi, u pajizna għandu fost l-għola tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea, Lorenz Gonzi ħareċ l-gvern kellu 10 snin ta' falliment. ċertifikat ta' falliment ta' 10 snin t-mexxija ta' pajizna minn gvern laborista. U jinn faċ li nistan il-paragoni il pan ma jisaj l kważi 10 snin Prim Ministru u l-Gvern Laburista għamel 10 snin fil-Gvern. Il-paragoni għedin hemmhekk. Lorenz Gonzi, simbolu tal-establishment nazjonalista, ma għax l-ura miljat takka it-mexxija prezenti tal-pajis. L-argument tal-Prim ta Ministru li sfortunatament kultant Naħseb jinsa liwa Prim Ministru u jitkellem iżjed bħala Kap tal-Partit Laburista. Nada li kien iffirmat ftejm storiku dwar il-paga minima. Lorenz Gonzi attakka wkoll lill-unions. Però ma nistax nifhem kif fi żmienna, il-vuċi tal-unions kienet tinstema' minn seba' mili -e bot, u fdal l-għaxar snin il-vuċi tal-unions jenni li provan insigba u ma u ma nsibix. Skont Gonzi, il-Labor prova jikopja lilu u l-sħabu tal-Partit Nazjonalista. Il-Partit Laborista, il-prova jilbes il-libsa tal-Partit Nazjonalista. Ma dil-libsa tiġi xej u għet joqt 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 attent, għax minn kullum kien. Fuq kollox Lorenz Gonzi, ministru fi zmin diversi skandi fostom dakta dejt u l-BWS għalek. Min ras il-ħuta trittati l-eżempju. Finalment, Lorenz Gonzi appella biex in-nies joħorġu jivvotaw għal partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew.